Grazie li għazirtu li tibqgħu magħna. Magħna fl-istudio Mirjam Dalli, ministru ġdid fil-kabinet, persuna li konna nafuha bħala persuna attiva fil-politika, kienet membru fil-Parlament Ewropew u llum qiegħda magħna ningrazzjak tal-isibt li tkun magħna. Jiena seb l-ewwel mistoqsija pjuttost superfiċjali ma xtaqt nistaqsik hija. Kieku konna se ngħidlu, konna nitkellmu fuq Mirjam Dalli setgħu toħroġ għal-mexxej tal-Partit Liburista. Mbagħad ġara dak li ġara, u mbagħad issa kważi sena wara, illum erġajt irritornajt lejn Malta biex tkun tista' tgħid l-isfera lokali. X'għelek tirritorna? X'kienu r-raġunijiet li iddeċidej biex tirritorna wara li kant għamilt tant suċċess fl-Ewropa? Kif jgħidu ġimgħa fil-politika wkoll twila, ġifieri case in point li għattejt inti. Irritornajt Malta għaliex il-Prim Ministru Roberta Bela kellimni, spjegali x'inhi l-viżjoni tiegħu, jiena naqbel ma' dik il-viżjoni u ħassejt li wasal il-moment li nagħti kontribut ferm akbar fil-politika fuq bażi nazzjonali. Dak li tallimt fil-Parlament Ewropej, il-kuntatti li għamilt anki internazzjonali u l-kuntatti Ewropej, flimkien ma l-esperjenza tiegħi tal-politika nazzjonali, irrid nużhom bl-aħjar mod biex inkun nista' nwettaq politika li tagħmel differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Sovjament, inti trabbejt fil-politika Malta, kont ġurnalista, kont persuna li tara kif jiżviluppaw l-affarijiet f'Malta, u mbagħad ovvjament mort letterament f'nofs Brussell u kont ma kontx sempliċement fil-periferija, kont attiva immens. B'inizjattivi pjuttost kuraġġużi fuq l-ambjent, fuq temi oħra. Kif tista' tadatta minn dak l-istil u struttura fl-Ewropa għall-istil lokali li huwa stil differenti anka kieku jiena għall-Parlament Ewropew naħseb diġà eżawrejt il-ħin li nitkellem fil-Parlament. Kif se tadatta ruħek għal dil bidla fil-kultura fl-istruttura? Ara, inti qed li ma kontx fil-periferija. Jien ma nħuġ gost li jekk nidħol għal xi ħaġa ma rridx noqgħod fil-periferija. Jiena jekk nidħol għal xi ħaġa rrid inkun hemm u nagħti l-kontribut tiegħi b'mod attiv. Għamil dan fil-Parlament Ewropew u beħsiebni nagħmel dan u qed nagħmel dan anki issa fuq livell nazzjonali. Iva, huma differenti, ġifieri l-ħidma fil-Parlament Ewropew hija differenti mill-ħidma fil-Parlament Malti u anki differenti mir-rwol tiegħi llum il-ġurnata fl-eżekuttiv. Però jiena nemmen li hemm xi ħaġa komuni. Jekk nemmen f'xi ħaġa jiena nidħol għaliha u rrid naħdem għaliha għaliex inkun nemmen fiha b'konvinzjoni. Jiena meta nagħmel xi ħaġa x'nemmen fiha b'konvinzjoni nipprova li nagħti l-mija fil-mija u anki aktar. Dak li jemmint fih ħdimt għalih fil-Parlament Ewropew. Bl-istess mod dak li nemmen fih irrid naħdem għalih issa fuq livell nazzjonali. Ġbrina fil-Parlament Ewropew dejjem mexxejt inizjattivi relatati mal-TNGs b'mod partikolari, mal-kwalità ta' ħajja aħjar marbuta wkoll mat-tibdil fil-klima. Id-dekasteru li għandilhom il-ġurnata kif qed intuha differenti minn mod kif kien formulat il-Ministeru qabel, għandi l-qasam tal-enerġija, għandi l-qasam tal-iżvilupp sostenibli, għandi l-qasam tal-intrapriża. Irrid nara li nimxi f'dik id-direzzjoni li ħdimt fuqha fil-Parlament Ewropew anki fil-Ministeru li jinresponsabbli minnu b'inizjattivi li jimxu lejn dik id-direzzjoni. Ġifieri enerġija aktar nadifa, innovazzjoni akbar. Ħana provaw, inti semmejthom daw. Semmejt il-suġġetti ta' id-dekasteru tiegħek. Nerġa' nsemmihom biex l-affarijiet ikunu forsi daqsxejn iktar ċari f'moħħ it-telespettaturi, hemm l-enerġija, meta ngħidu bl-enerġija aħna mill-ewwel nifhmu l-elettriku li jiġifieri l-enerġija f'sens iktar wiesa', imma l-enerġija. Hemm l-affarijiet marbutin ma' dak li ħanbru nsib il-klim bil-Malti marbut mal-mod kif ħan nisviluppaw iżda nżommu dak il-bilanċ mal-ambjent, mal-kwalità tal-ħajja, the Green Deal, iżvilupp sostenibli, buzzwords gwardaw, imma nitlu. U t-tielet waħda Malta Enterprise. Malta Enterprise investimenti, sussidi għal venture capital, affarijiet żgħar. Ejja nibdew bl-enerġija. L-ewwel waħda tal-enerġija hija inti qiegħda
tista' tgħid fit-tailend kif jgħidu ta' kontroversja dwar l-Ena Malta, r-rabta ma' l-elektrogas, rabta ma' ċerti allegazzjonijiet, eċetera, eċetera. Kif itħares lihom dawn il-problemi? Issa jiena ma nistax f'dat temp qasir, ħin qasir nispjega kollox. Kif itħares lihom dawn il-kwistjonijiet li huma marbutin ma' l-operat li hemm ċertu allegazzjonijiet dwarhom? Hemm allegazzjonijiet li jiena konxja minnhom kif inkonxju minnhom kulħadd. Jiena m'iniex għadaw Xavier b'mod l-iktar ċar biex niddefendi lil xi ħadd jew xi ħadd ieħor. Jiena l-interess tiegħi huwa li niddefendi l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Jiġifieri dwar kull sfida li ser tiġi quddiemi fid-dekasteru tiegħi, jiena dejjem ser inkun qed inżomm f'moħħi x'inhu l-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi li wara kollox tani l-fiduċja tiegħu f'żewġ elezzjonijiet differenti u li llum qiegħda nirrappreżenta. Jiena rrid naċċerta ruħi li f'kull sfida li tiġi quddiemi, issa kull milni ġimgħa u ftit jiem, Ministru, kull sfida li tiġi f'quddiemi ħa narah, ħa nanalizza u nieħu deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu. Qatt ma bżajt nieħu deċiżjonijiet u mhux biss nibda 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 nieħu deċiżjonijiet issa. Però l-interess ewlieni tiegħi finalment huwa l-interess tal-Maltin u l-Awċin. Il-mistoqsija li ovvjament se jagħmlu n-nies eventwalment jew qed jagħmlu diġà u hemm min, pereżempju mill-kamp tal-Oppożizzjoni diġà qed jagħmlu, hija li dan li jekk ikun hemm issues li juru li kien hemm ftehim marx nuża l-kelma korrott, ftehim li hemm rieħa tinten, fl-aħħar mill-aħħar da se jkollu riflessjoni fuqna l-koll, għax aħna jekk hemm l-operat li qed jipprovdi l-elettriku da u hemm prezz għalih. Kif se tkun tista' tbiddel? Ma nafx issa kif se tkun tista' tbiddel? Jekk aħna għandna dejna marbutin. Ma nafx jekk tifhem mistoqsija tiegħi. Jekk ikun hemm sitwazzjoni fejn tidher li aħna żvantaġġjati ċertu deċiżjonijiet, kif se tkun pożizzjoni li tbiddel jekk inti għandek idejk marbuti minħabba ftehim li diġà sar? Ara, ir-realtà hi li hemm dawn l-allegazzjonijiet li ma' allegazzjonijiet iridu jiġu analizzati u qegħdin ukoll hemm numru ta' inkjesti li huma għaddejjin, però il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni x'irid għax kultant inħoss li jisom iridu jmorru lejn dik id-direzzjoni. Inti jekk ikollok affarijiet li ma jkunux saru tajbin ser nagħmlu, nitfu l-power station u nħallu l-pajjiż fidlam jew naraw dawk l-affarijiet li ma sarux tajbin u niffukaw fuqhom u min m'għamilx tajjeb iġor ir-responsabilità tal-affarijiet li m'għamilx. Naħseb li dik hija id-direzzjoni li għandna nieħdu iktar milli naraw li nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn ibgħat il-pajjiż kollu kemm hu. Għalhekk jiena tngħidlek li f'kull deċiżjoni li rrid nieħu l-interess tiegħi huma l-interessi tal-Maltin u l-Awċin. Qiegħ niġu għal-mistoqsija li huma speċifiċi. Ħankemmek l-ewwel netfuq u da, ħankemmek fuq it-tuħ ta' dawl li hija xi ħaġa li tiġri, ma tiġrix bħalma kienet tiġri 30 sena ilu, ma tiġri. U f'pajjiż modern, n-nies mod speċjali jiena nħares lejn it-tfal tiegħi, jiġri ma jistgħux jifhmu meta jkun hemm tuħ ta' dawl. Jaħdmu li jiġu f'dinja oħra. Imma tuħ ta' dawl u kif ukoll l-element ta' konservazzjoni. Ġifieri n-nies jishom draw ovvjament bl-air conditioners, heaters, kull servizz ieħor li jista' jkollok fid-dar. It's no problem, mhix problema, nibqgħu għaddejjin. Daw it-tip ta' żewġ affarijiet. Kif tirrelata għalihom, kif issib risposti għalihom? Tuħ ta' dawl u din l-ħaġa li l-enerġija m'għandix limitu. Ħanibda minn tuħ ta' dawl għaliex jiena naħseb erba' tim wara li kont ministru dħalt f'dan is-settur kellna il-tuħ ta' dawl f'diversi lokalitajiet madwar Malta Għawdex. U dan jorbot ukoll mal-mistoqsija tiegħek ta' qabel. L-impjant tal-gass. Finalment, x'inhu r-riżultati li qed itina? Wassal f'sitwazzjoni biex stajna nraħsu l-kontijiet ta' dawl l ilma b'25% għal Maltin u l-Awċin fuq il-rati li kien hemm qabel. Wassalna biex ikollna kwalità ta' arja aħjar jinnej tal-Malta Għawdex kollu, ma naħseb mod partikolari għan-nies tal-akwati ta' Marsa Xlokk, Birża Buġa u dawk l-akwati li jkunu mill-qutin. U tielet ħaġa, għandek sitwazzjoni fejn int jista' jkollok iktar serħan il-moħħ fejn tidħol il-provvista. Ħan orbot hawnhekk ma' dak li ġara s-sibt meta kellna l-qtuħ ta' dawl u l-ilma. Kellek ammont kbir ta' Malta li kienet qiegħda tieħu dawl din id-darba mill-interconnector. Kellek mal-temp fin-naħa ta' Sqallija u kien hemm problema li waslet biex l-istazzjon.
kon, tasqallija fejn kellek imqabbat l-interconnector li għat l-enerġija għal-Malta sofra ċertu ħsarat. U hemmhekk trippja l-interconnector u telaq id-dawl f'numru kbir ta' lokalitajiet. Li kieku ma kellniex l-impjant tal-gas, ma konniex inkunu f'sitwazzjoni li l-għana Malta tista' tibda tiċel il-lokalitajiet differenti minn 8 minuti wara sa massimu ta' 40 minuta wara. Kieku għamilna kifrit il-Partit Nazzjonalista biss u bqajna niddependu għal l-enerġija tagħna minn pajjiż barrani, konna ndumu ferm aktar. U hemmhekk inti fejn għandek is-sarħan il-moħħ tal-provvista u tas-sigurtà tal-provvista. Li hija xi ħaġa li rrid inkompli li nibqgħu naħdmu fuqha. Xorta huwa jibqa' l-fatt, xorta jibqa' l-fatt li minkejja li huwa mhijiex xi ħaġa li ħadd ma jista' jifhem li ma jkun hemm pajjiżi moderni l-Amerika, għalhekk ma nsabux l-Amerika, għax l-Amerika minn liha problemi bħalissa. Imma l-Ingilterra, Franza, Ġermanja fejn jkun hemm tuħ ta' dawl, tuħ ta' dawl għandha tkun xi ħaġa rarissima. Jiġri ma jistax ikun li nkomplu dejjem waħlu fil-interconnector mhux hekk. Imma għandek realtajiet differenti wkoll. Fil-waqt li gżira tagħna hija maqtuha mill-kumplament tal-Ewropa, l-pajjiżi li semmejt li inti hemm Franza, Ġermanja, eċċetera, huma parti minn Mainland Europe. Jiġifieri aħna meta nitkellmu anki dwar il-provvista tal-enerġija, anki meta nitkellmu issa dwar enerġija alternattiva, enerġija aktar nadifa, jiena l-ħolma tiegħi li nara lil pajjiżna jinbotta aktar il qudiem pereżempju fejn jidħol il-hydrogen. Dejjem għandek l-issu ta' pajjiż li huwa maqtuħ mill-kumplament tal-grid Ewropew. Għalhekk irridu naċċertaw ruħna li jkollna sorsi differenti ta' enerġija li nistgħu naddu fuqhom milli niddependu fuq sors ta' enerġija wieħed. Fuq dan il-punt irid infakrek fuq il-mistoqsija li għamiltlek. Hemm il-kwistjoni li ovvjament fil-waqt li rrid ikollna l-kumdità, l-kwalità tal-ħajja, rrid ikollna ovvjament u l-fatt li llum kollox jiddependi fuq l-enerġija. Jekk jiena ikolli il-mobile, jekk jiena ikolli l-iPad, jekk jiena il-televiżjoni, jekk jiena ikolli l-internet, dak kollu dipende jekk jiena għandi form tal-elettriku jew jekk ikolli l-air conditioners, dak kollu dipende fuq l-enerġija. Jekk anke ikolli karozza tal-elettriku dipende fuq l-enerġija. Kif se naslu biex innaqsu l-konsum u nżommu l-kwalità tal-ħajja fil-qosor? Ir-realtà li l-iżviluppi li qed issemmi intuma kif qed tgħid tajjeb int kollha dipendenti fuq it-teknoloġija, fuq l-enerġija, skużani. Li torbot ukoll mat-teknoloġija x'inhu nixtieq li naslu f'sitwazzjoni fejn ikollna l-enerġija u t-teknoloġija li jkunu iktar qegħdin jaħdmu eat feet. Meta qed ngħidlek pereżempju qed insemmi l-idea ta' smart grids, teknoloġija innovattiva fejn tidħol anki l-elettrifikazzjoni u karozzi aktar notfa, imma rridu naċċertaw ruħna li ikollna jiena ngħid anki anqas tniġġis. Jiġifieri se tagħmel li n-nies se tgħidilhom aħlu inqas enerġija jew naħsbu anki kif ħan investu aktar biex ikollna enerġija u sorsi ta' enerġija aktar notfa. Jiġifieri jiena ngħid ejja naraw li ninvestu biex kemm jista' jkun naraw li mmorru lejn sistema fejn ikollna enerġija aktar nadifa. Dawn it-targets nerġa' nuża kelma dawn il-miri biex nuża kelma Maltina. Dawn il-miri li dejjem nisimgħu fl-2020, fl-2030, 2020 diġà għaddi, 2030, 2050. Meta nħarsu lura għal inqas mill-esperjenza tiegħi tara li ħafna pajjiżi ma jħuqux. Il-miri ta' Malta huma realistiċi jew ma ħolma hija ħolma sempliċement tal-politiċi jew ta' min irid jinniżżel figura. Inti jekk ikollok viżjoni li qegħdin insemmu ħafna l-viżjoni li sas-sena 2050 inkunu ddikarbonizzajna l-ekonomija tagħna. Xi tfisser? Ifisser li jkollna ekonomija fejn inti l-ammont ta' tniġġis u l-ammont ta' kemm tassorbi minn dak it-tniġġis ikun fuq l-istess livell ugwali. Jiena lija dik mhijiex buzzword jew statement fl-arja, hija viżjoni ta' 30 sena minn issa, jiena lija 30 sena mhumiex tul ta' żmien, meta din nitkellmu fuq settur daqshekk importanti li rridu nibdew nippjanaw għalih minn issa. Diskussjonijiet diġà qed isiru anke mal-naħa tal-Ministeru tal-Ambjent dwar kif nistgħu naċċertaw ruħna li jkollna miri b'saħħithom biex verament pajjiżna mhux biss nitkellmu dwar kif ser nimxu lejn dik id-direzzjoni, ma dwar kif bil-konkret nibdew nagħmlu pass wara l-ieħor. Mela waħda mill-affarijiet li ovvjament inti għandek taħt id-dikasteru tiegħek hija din il-famuża buzzword oħra, jien ħansejħlha buzzword dal-issa il-Green Deal, dal-Green Deal. Issa aħna qed niġu f'pajjiż. Fost l-iktar pajjiż li huwa stat. Ġifieri għandu ukoll dik il-prużunzjoni anke sejħla jekk
ġifiri huwa stat, ġifiri aħna rridu nkunu stat, aħna rridu nkunu Maltin, aħna ferħanin li aħna pajjiż u għalhekk għandna ċertu sovranità. Ngħid preżunzjoni. Hija preżunzjoni fis-sens li ħafna drabi ma ninsew li aħna niddependu fuq ħadd ieħor ukoll. Iva, ma jiena lija il-fatt li aħna pajjiż żgħir li huwa stat juri wkoll il-bżulija ta' dan il-poplu. U tal-bżulija ħafna drabi wera li ma konniex attenti kif nibnu x'nagħmlu bl-art tagħna, x'nagħmlu bil-baħar tagħna, bil-kosta, bil-ħlejjaq tagħna. Ġifieri għandna sfida kbira hawnhekk, mhux hekk popolazzjoni ta' nofs miljun imbagħad meta ikonna ekonomija tikber aktar nies, turizmu, din l-sfida hija enormi. Hija sfida, imma sejver, jiena tħadd fil-politika għaliex jekk ikun hemm sfida nixtieq li nindirizzha. Jiena ma tħadx fil-politika biex nieħu xi ħaġa li tkun komda u ma nagħmlu xejn dwarha. Ġifieri jiena nemmen mela li għandna sfida quddiemna, sfida li tiddependi minn ħafna nies differenti. Din mhijiex kwistjoni tal-politiku biss, hija kwistjoni tal-stakeholders differenti, hija kwistjoni tal-individwi differenti wkoll. Inti semmejt kif fuq milja ta' snin forsi ftit kellna l-kuxjenza li nafu li l-pajjiż tagħna huwa żgħir u huwa limitat mir-riżorsi u li m'għandekx riżorsi blaqih. Però illum il-ġurnata jien niltaqa' ma' ħafna nies li l-awareness fosthom jien ngħid żdiedet ħafna. COVID-19 qed iddaħħal ukoll ċertu ammont ta' kuxjenza fin-nies. Il-fatt li qabel forsi n-nies kienu jsifru biex imorru jaraw in-natura barra jew jagħmlu ċertu tip ta' safar. Fi żmien COVID kellna ħafna nies li bdew jirrealizzaw li għandna n-natura magħna u hija nagħmlu xi ħaġa biex nieħdu ħsiebha aktar. Jiena qegħdin nitkellmu hawnhekk qegħdin isaguna l-Maltin u l-Awċin. L-appell tiegħi wkoll lill-Maltin u l-Awċin biex nagħmlu bidliet żgħar. Il-fatt li nagħmlu bidliet żgħar anke fil-mod ta' l-attitudni tagħna kif inġibu lilna nfusna fil-latitudes tagħna jistgħu wkoll waslu għal ċertu tibdil. Jiġifieri m'hemmx silver bullet, m'hemmx soluzzjoni waħda biex verament nindirizzaw din l-issu, però hemm numru ta' miżuri li jridu jsiru. Jiena responsabbli sustainable development. Il-bażi tiegħi li qed naħdem fuqha huma 17 il-sustainable development goal li jifirxu fuq ħafna qosma differenti. Għandek l-ambjent, għandek il-klima, għandek il-qasam soċjali, għandek l-edukazzjoni, għandek l-infrastruttura, dawn huma kollha affarijiet li jistgħu wasluna l-kwalità ta' ħajja aħjar. U jien hemmhekk fejn nixtieq li naslu. Nixtieq li jkollna sitwazzjoni fejn ngħidu għamilna suċċess ekonomiku mhux biss għax kabbarna l-ekonomija, imma x'il-kwalità tal-ħajja tagħna hija aħjar milli kienet ftitilu. Mela ħana prova nippoġġilek dan diskors mhux bħal hekk iżda nipprova ma tantx għandna ħin, imma il-Partit Laburista kien partit li anka sa kważi 25 sena ilu kien magħruf bħala l-partit tal-ħaddiema. Mexa l qudiem inbidlu l-affarijiet u fis-snin 2013 sa 2016 il-partit tal-ħaddiema li kien il-Partit Laburista poġġa li nifsu bħala moviment u poġġa bħala waħda mill-prinċipju tiegħu ir-riformi soċjali, mod speċjali fl-LGBT. U ħafna anka mill-elettorat Laburista kien pjuttost xukjat bid il-bidla imma aċċetta l-bidla u appoġġja. Inkun skorrett li ngħid li parti mill-bidla futura tal-Partit Laburista se tkun f'dal qasam partikolari, qasam li tradizzjonalment ma kienx ċentrali fil-politika Laburista forsi twila wis il-mistoqsija passoltu, inkun korrett. Jiena il-ħaddiema għadhom il-bażi tal-ħidma politika tiegħi. Għaliex, le, sa sejver, ġifieri jiena kull meta nagħmel il-politika jew naħseb policies, jiena l-ewwel mistoqsija tiegħi tkun di kif se tagħmel xi ħaġa aħjar fil-ħajja tan-nies. Illum eħe, kulħadd huwa ħaddiem u aħna katina, kif semmejt inti aħna pajjiż żgħir li jaffettwa lill-persuna waħda katina taffettwa lill-persuni oħrajn. Inti semmejt il-bidliet li saru fit-tessut soċjali, semmejt id-drittijiet ta' persuni LGBTI, jiena nsemmilek ħafna oħrajn, drittijiet lill-persuni b'diżabilità, drittijiet lill-pensjonanti, dawn huma kollha affarijiet li għall-Partit Laburista huma għal qalbu ħafna. Illum il-ġurnata għandna l-awareness aktar minn qatt qabel li jekk m'aħniex ser nindirizzaw anki aspett ta' klima, ta' tniġġis, protezzjoni ambientali, ser imbagħtu mhux uliedna biss, ser nibdew imbagħtu aħna. Jiena inħares lejn l-aspett ambientali minn perspettiva differenti. Jiena lija hemmhekk għandna opportunità ekonomika wkoll. Għandna opportunità li rridu naħtfu issa qabel pajjiżi oħra. Aħna pajjiż żgħir.
aħna ma nistawx neċessarjament ninvestu f'manifattura enormi li toħodlok spazji kbar, imma nistgħu ninvestu f'avvanzi teknoloġiċi u pilot projects li forsi f'pajjiżna jaraw il-possibilità li jistgħu jinvestu joħolqu x-xogħol u nimxu lejn iċ-ċerti. Ma ħanġu nagħmellek il-mistoqsija jekk ma jimpurtax. Dan li għandni kifetlek. Jista' jkun li meta ntħares lejn dal-crystal ball kif jgħidu l-Ingliżi, il-viżjoni tal-Partit Laburista se timxi ftit il-bot minn dak li oriġinarja kienet għax inbidlet is-soċjetà u se jkun hemm enfasi kbira fuq dan il-punt partikolari, il-kwalità tal-ħajja, il-mod kif ngħixu. Hemm enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja, biss infakrek fil-ħames pilastri li semma l-Prim Ministru Robert Abela meta nieda l-viżjoni politika tiegħu. Ġifri aħna meta din ngħidu li ħanitkellmu u ħanimxu lejn tnaqqis fit-tniġġis u ekonomika li ekonomija li ma tħaġġimx, ma tħammitx, qegħdin nitkellmu dwar kwalità ta' ħajja ħjar għan-nistana. Jiena ser nkun responsabbli, pereżempju, waħda mill-affarijiet li nixtieq nara hi li jkun iktar spazji miftuħa għall-familji. Jiena għandi żewġ titfal, aħna l-weekend nieħdu gost meta mmorru f'park jew fejn ikun hemm ġnien fejn it-tfal tagħna jistgħu jilagħbu bħali jew ħafna familji oħra. U jiena nixtieq li bħala parti mill-programm tiegħi nara li jkollna iktar spazji miftuħa fejn il-familji tagħna jistgħu jmorru u jgħu. Mela ħan kun preżuntux bl-aħħar żewġ mistoqsijiet. Jiena semmejt il-fatt li meta kien hemm ir-riformi ta' Joseph Muscat fuq kwistjonijiet li għandhom x'għasu ma' gender equality, kwistjonijiet li għandhom x'għasu ma' issues gay, ma' transgender, l-affarijiet kollha, jiena musa naħdem il-fatt li kien hemm daqsxejn ta' elettorat Laburista li qatt lura jippruva jisma' qabel ma jaċċetta. Ma kienx tradizzjonalment qed jifhem dal-argumenti u aċċettahom. Dan l-argumenti li qed issemmi inti li huma argumenti li mhumiex argumenti li s-soltu nisimgħu, li s-soltu nisimgħu. Jiena naqbel magħhom mhux dak l-argument, ma jiena mhix l-elettorat Laburista. Lest taħseb jaċċettahom, jest tifhimhom, jest. Ħanilek, jiena issa tħux għalija sejver, imma biex miegħek li hemm elettorat Laburist u elettorat Nazzjonalist, jiena li hemm elettorat Malti Għawċi. Jiena qatt ma bdilt dak li nemmen fih, ġifieri daw l-affarijiet kont ngħidhom meta kont fil-Parlament Ewropew huma l-istess affarijiet li għadni nemmen fihom illum. Jiena illum iktar minn qatt qabel qed nara iktar awareness fost in-nies li mhijiex ġejja biss mill-politiku l-isfel imma ġejja from the ground ta' nies li jridu jaraw l-affarijiet differenti fejn jidħol dan l-aspett, fejn ikollna kwalità ta' ħajja aħjar. Jien naħseb in-nies li qegħdin iseguna Laburisti jew Nazzjonalisti ma tagħmilx differenza jekk tgħidilhom li hija jembark fuq politika li tista' twassalna biex ikollna kwalità ta' ħajja aħjar, jien naħseb jaqblu magħna. Li rridu nagħmlu huwa li ma nibqgħux nipposponu l-affarijiet. Jekk ħanibdew nagħmlu l-bidla minn issa, lin-nies meta mmorru għall-kwalità ta' ħajja aħjar inkunu f'pożizzjoni li ma nitfgħux piż fuqhom u nistgħu ninċentivaw dik il-bidla u dik it-tranzizzjoni. Jekk nipposponu l-affarijiet, ma jkunx dak il-lussu li ninċentivaw lin-nies biex it-tranzizzjoni ssir. L-aħħar mistoqsija hija mistoqsija l-ewwel waħda. Daqsxejn fil-vojt, daqsxejn superficiali, ma kieku kien hemm xi ħaġa li xtaqt tara differenti fil-politika Maltija. Li tixtieq tara differenti fil-politika Maltija. Lil-lin bħalma qed tint, intkellimt u qed sew, jiena m'iniex qed indirizza biss l-elettorat Laburista, indirizza l-elettorat kollu. Biex terbaħ tindirizza l-elettorat kollu. Ma x'inhu l-iktar ħaġa li taħseb li hemm bżonn li nbidlu fil-politika Maltija. Jiena dħalt fil-politika għaliex il-politika l-nifija minn meta kont żgħira fl-età. Illum il-ġurnata naħseb tant hemm ċertu sens ta' mhux mibeda, imma tant hemm ċertu xi kultant mibeda wkoll fil-mod ta' narrattiva bejn il-politiċi u focus fuq l-individwu b'mod partikolari li naħseb dik qed twassal biex ċertu nies li jistgħu jkollhom talent enormi biex jersqu lejn il-politika, li huma kapaċissimi biex jersqu lejn il-politika li jieħdu pass lura u ma jagħtux il-kontribut b'mod attiv fil-politika. Nixtieq li ninfatmu naqra minn dik it-tip ta' narrattiva li tħallna wisq fiha, għaliex naħseb hemm barra hemm ħafna aktar nies li għandhom idejat li huma kapaċi li jistgħu jagħtu kontribut fil-politika u li din il-ħaġa iżommhom lura. Mirjam Dalli, ningrazzjak. Ċertament jiena nkun ħerqan biex nerġa' niltaq miegħek sitt xhur oħra u nilek fejn wasalna minn l-aħħar li tkellimna naraw daqsxejn, naraw daqsxejn jekk mill-klima dejna għall-flatt għall-fatti. Ħerqana niġu intik ir-riżultati. Jiena pala tradizzjoni nagħtu regali hawnhekk. Issa jgħid trid tiddikjara, jiddikjara u għandi dikjara kuddim. U jiena żilt ktieb maħruġ mill-BDL li
ovvjament qiegħed taqal bi das-suġġett, the Natural History of the Maltese Islands, l-istorja naturali tal-Gżejjer Maltin, ritratti ta' Guido Bonnet, persuna li huwa fotografu, naturalista, il-lażla ta' il-diversità tal-lejja tal-pajjiż huwa inkredibbli. Inkredibbli, nagħmellek nota żgħira. Jekk ma jimportax. Għamilli l-autograf. Mux se namillu, extractiv bis, extractiv, Deċembru 1220. Nawguralek fil-xogħol tiegħek. Grazzi ħafna. Naħseb ħafna nies għandhom expectations għolin ukoll li f'dal qasam partikolari li jmorru lil mill-politika, l-ideoloġija, naslu. Ktieb tajjeb ukoll għat-tfal, naf li hemm żewġ tfal li weħer għana li weħer għana li qed taħdem pajjiżek għax tarhom iktar. Ringrazzjak. Kulu magħna l-ġimgħa d-dieħla għandna mistednin qabel l-aħsa sena forsom anke l-kardinali l-ġdid Malti. Naraw daqsxejn x'għandu jgħidilna, persuna li ma jagħmilx ta' kardinal. Grazzi tal-li kontu magħna l-lejl it-tajjeb.